Il-ħamis filgħodu komplet il-kumpilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' 4 persuni brabta mal-mewta traġika ta' Miriam Pace illi nqatlet taħt it-tiġrif ta' dara fit-2 ta' Marzu illi għadda fl-età ta' 54 sena. Fix-xita tagħha Ivana Portelli bint il-vittma spjegat illi omma tant kienet ansjuża fuq ix-xogħlijiet illi kienu qed isiru ma' ġenb il-proprjetà tagħhom illi kienet sejra għand psikologa. Bint il-vittma qalet illi omma ta' spiss kienet tgħidilha illi tinsab vera inkwetata li jista' jiġri kif seħħ lil persuni oħra illi waqgħetilhom id-dar tagħhom. U kien hemm żmien ukoll fejn omma u missiera rridu jitilqu minn hemm u jixtru proprjetà oħra. Hija spjegat illi persuni fost l-akkużati kienu aċċertaw lil ġenituri tagħha illi kienu siguri b'Miriam u Carmel Pace jinsistu illi għandha tiġi segwita l-liġi taż-żewġ piedi. Il-perit Anthony Mangion ta' 72 sena mill-Gżira, il-perit Rodri Camilleri ta' 36 sena mir-Rabat, il-kuntrattur Ludwig Demek ta' 36 sena minn Ħażebbuċe u l-ħaddiem Nicholas Spiteri ta' 42 sena mill-Imqabba qegħdin jiġu akkużati illi b'nuqqas ta' ħsieb u traskuraġni ikkawżaw il-mewt ta' Miriam Pace. Huma jinsabu akkużati wkoll li fl-istess jum u l-ġimgħat ta' qabel ikkaġunaw ħsara fil-proprjetà tal-vittma u ta' żewġa Carmel kif ukoll fuq il-proprjetà tal-ġirien. Prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-ispetturi Robert Vella u Matthew Gallia bl-avukat Joe Giglio qed jidher għall-familja tal-vittma. Kompilazzjoni ser tkompli nhar il-ħamis 9 ta' Lulju.